Iż-żewġ periti Rodri Camilleri u Anthony Mangione instabu ħatja ta' qtil involontarju ta' Miriam Paċ meta ġiet mirduma f'darha stess fil-Ħamrun fit-2 ta' Marzu tas-sena l-oħra. Bil-qorti tqis dan il-każ bħala wieħed kaġunat minn traskuraġni. Il-maġistrat ġew mifsud ordna li t-tnejn jagħmlu xogħol komunitarju u jħallsu multa ta' eluf ta' euro. Rodri Camilleri fil-qorti affaċċja sentenza ta' kważi 100 paġna. Wara ġiet eżaminata l-evidenza kollha, il-maġistrat ordna li l-perit għandu jagħmel mal-480 siegħa ta' xogħol fil-komunità filwaqt li ġie kkundannat multa ta' 10,000 euro. Min-naħa l-oħra, Anthony Mangione ġie ordnat li jagħmel 400 siegħa xogħol fil-komunità u multat 8,000 euro. Il-qorti qalet li xejn u ħadd mhux se jġib lura lil Miriam Paċ biex tingħaqad lura mal-qraba tagħha u kien għalhekk li l-maġistrat qal li dan qatt m'għandu jintesa fid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Il-qorti ordnat ukoll li l-imputati qatt ma xilfu diffrejhom mal-ġustizzja qabel dan il-każ filwaqt li qalet li trid tara li l-ebda membri tal-familja ma jsofru mis-sentenza mogħtija mill-qorti. Id-difiża f'dan il-każ tmexxiet mill-avukat Arthur Azzopardi filwaqt li għall-familja deru l-avukati Joe Giglio u David Bonello. Intant, żewġ persuni oħra, il-kuntrattur Ludwig Dmek u l-ħaddiem Nicola Spiteri mistennija jgħaddu ġuri dwar dan l-istess każ fil-ġimgħat li ġejjin.